Is-Sindku ta' Ħalluqa John Xkembri qal li 3/4 ta' residenti f'Ħalluqa li jagħmlu użu minn tal-linja mhux qed jinqdew sew b'żewġ rotot biss. Appella lil Transport Malta biex iddaħħal fis-seħħ minn issa ir-rotta li mistennija tibda topera fil-qalba tar-Raħal f'Settembru, l-aktar għaliex f'Ħalluqa teżisti popolazzjoni pjuttost anzjana. Is-Sindku ta' Ħadding li Borġ qal li meta fl-2009 qajjem l-ilmenti tiegħu il-Kunsill ġie mwiegħed minn Transport Malta li r-rotta se tkun qed iddur fil-lokalità, imma minn meta beda jopera s-servizz il-ġdid dan qatt ma seħħ. Fost l-oħrajn semma kif bis-servizz il-ġdid ir-residenti tal-Buskett jistgħu joħorġu b'tal-linja, iżda ma jistgħux jidħlu lura. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus qal li r-riforma kienet titlob infrastruttura tajba, mhux bħal vjan il-ħaddiem, triq li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Gvern u li tinsab fi stat ħażin ħafna. Is-Sindku ta' Ħażebbuġ Alfred Grixti qal li r-residenti tal-lokalità li qabel kienu jinqdew sew b'karozza kull 10 minuti, issa qed ikollhom jistennew karozza tal-linja kull nofsija. Il-kelliem ewlieni laburista trasport Joe Sammut qal li ma jagħmilx sens li l-passiġġiera jintalbu juru l-karta tal-identità biex iħallsu t-tariffa lokali. Semma wkoll il-ħlas aktar għoli għat-turisti li huwa diskriminatorju u qed igerrex it-turiżmu minn pajjiżna. Il-kelliem ewlieni għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li l-Ministru Ostingat għandu jippubblika kif intefqu l-1,000,000 euro biex jiġu rranġati t-toroq qabel ma beda jopera s-servizz tal-Arriva. Qal li s-sistema tal-interchanges falliet u li hemm stages bħal dak ta' Ħażebbuġ li fihom bilkemm jifqu karozzi tal-linja.